fl-ewwel xara bank nhar il-ġimgħa. Mario joħroġ jistat u jintilef nofs ta' baħar. Jispiċċa ftit il-bot mill-Italja. Qed jiena tissek minn għala ħadd illum il-ġimgħa wara tliet ijiem, qed jiena daqshekku. Erdejt, qed il-bambin qed wissa li trid minni aħmel. Il-ġimgħa qed lu għax jiena mhux għal mal-familja żgur. L-istorja tiegħu tkompli live f'xarabank ta' nhar il-ġimgħa. Titilfuhx.